Ir-regoli sanitarji ġodda li l-awtorità tal-ippjanar ħabbret nhar il-ġimgħa jagħmlu iktar ċara differenza bejn żvilupp residenzjali u ieħor kummerċjali filwaqt li jindirizzaw il-problema tal-btieħi. Il-perit Joe Scalpello spjega li din kienet waħda mill-emendi l-aktar importanti fil-liġi. Bir-regoli sanitarji ġodda ġie stabbilit li spazju abitabbli huwa kwalunkwe spazju akbar minn 6 metri kwadri. Habitable spaces għandhom ċertu standards, non-habitable spaces għandhom standards differenti. U l-iktar importanti li non-habitable space għandek l-issue tal-engineer's report li jekk inti studju tekniku kapaċi tipprova li l-binja tiegħek tilħaq ċertu standards, allura aħna se nibbażaw fuq dak ir-rapport. Emenda oħra importanti hija dwar il-btieħi fir-residenzi. Ir-residenzi kollha li f'dawk f'kantoniera għandu jkollhom bitħa f'sfond skont il-proporzjon mal-għoli tal-bini. Ir-regolamenti stabilixxu l-fond minimu ta' bitħa li għandu jkun ta' 3 metri għal bini boli ta' mhux aktar minn 10 metri u 10 ċentimetri. Fejn ikun hemm aktar solari japplikaw regoli differenti filwaqt li għal strutturi li mhumiex użati bħala residenzi, il-fond tal-bitħa għandu jkun ta' mhux inqas minn 1.5 metru fond. Il-perit Joe Scalpello spjega kif ir-regoli marbuta mal-btieħi dejjem kienu sors ta' kontroversja. Biż-żmien dejjem daw id-dimensions kienu qed joħolqu kontroversja, ħafna appelli, proċeduri l-qrati, u allura ħana għadna ejja nieħdu stok ta' x'qed jiġri u stabbilixxejna dimensions ġodda li iktar jirriflettu ir-realtà tal-lum. U bekk se nsolvu ħafna issues li kienu jinħolqu fuq il-btieħi.